Il-mozzjoni tal-Grupp Parlamentari Laburista dwar iż-żieda ta' 500 euro lill Prim Ministru talilu nnifsu lill membri tal-Kabinett tiegħu ser titpoġġa l-vot nhar is-Sibt li ġej. Joseph Muscat qal il-vot ta' nhar is-Sibt se jkun test tal-membri parlamentari tal-Gvern biex mill-kliem jgħaddu għall-fatti u b'kuxjenza jażlu jekk ikunux mal-poplu jew mal-Prim Ministru. Min-naħa tagħhom il-membri parlamentari Laburisti kollha ser jivvotaw mal-poplu u kontra l-Prim Ministru. Aħna min-naħa tagħna bħala Partit Laburista konna, għadna u nibqgħu mal-poplu Malti u għawċi kollu kemmu vot li ħanieħdu kuxjenza favur il-mozzjoni tagħna kontra l-aġir insensittiv tal-Prim Ministru. Dwar ir-riżultat ta' referendum waqt li saħaq li trid tkun rispettata r-rieda tal-maġġoranza, għamilha ċara l-minoranza ma tista' qatt tiġi injorata u li l-Partit Laburista jibqa' d-dar ta' min fir-referendum ivvota iva u anke min ivvota le. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista m'għandu l-ebda problema mal-Knisja u li l-Knisja għandha rwol fundamentali fis-soċjetà f'rispett sieħ lejn separazzjoni bejn Stat u Knisja. Sellem lill-isqfiet u l-ħafna reliġjużi għall-irwol importanti li għandhom. Joseph Muscat irringrazzja l-Mary Louise Colleiro Preca tax-xogħol fejn fil-Partit Laburista u kkonferma li l-pożizzjoni tagħha kienet konformi b'mod totali ma' dik tal-Partit Laburista. Żied jgħid li jaf li d-deputata Laburista tisma' lill-poplu. Il-poplu qed jgħidilha biex terġa' taħsibha fuq id-deċiżjoni li ma tikkontestax l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Joseph Muscat jgħid li l-bib tal-Partit Laburista huwa dejjem miftuħ. Joseph Muscat ta' merħba lil Deborah Xkembri li se tkun qiegħda tikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss f'isem il-Partit Laburista. Fil-Parlament il-Partit Laburista se jkollu tim kompatt. Filwaqt li l-Partit Laburista m'għandu l-ebda problema fil-pożizzjoni tiegħu fuq id-divorzju, Joseph Muscat qal li hemm li għandha tiġi rispettata r-rieda tal-poplu bil-vot iva u anke b'ġustifikazzjoni ta' astensjoni għal min għandu problema serja ta' kuxjenza. Għalli min ser jivvota mod ieħor għandu kull libertà jagħmel hekk, iżda jrid iġorr r-responsabbiltà ta' dan kollu. Min-naħa l-oħra, Lorenz Gonzi bl-aġir tiegħu tefa' lill-Partit Nazzjonalista frokna. Il-pożizzjoni ta' Lorenz Gonzi mhux tenibbli għaliex wara li ġab lill Partit Nazzjonalista f'partita impożizzjoni tal-le, issa qed jgħid li se jħalli lill-membri parlamentari tiegħu jivvutaw kemm iva kif ukoll le. Joseph Muscat qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux għażla oħra ħlief li ċaqlaq mill-pożizzjoni tiegħu tal-le kif kien għamel lura fl-2003 l-Partit Laburista dwar is-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Eżekuttiv, il-kap tal-Gvern li jkun mar għal konsultazzjoni popolari għand il-poplu m'għandu l-ebda triq jekk irid jibqa' fil-kariga li f'dik illi jivvota kif indikalu il-poplu u jivvota iva. Is-saħħa tal-Partit Laburista llum ġejja mill-konsistenza u mid-direzzjoni li qed joffri huwa dan li pajjiżna għandu bżonn tmexxija illi toffri konsistenza u direzzjoni.